Il-Perit Daniel Mikallef ser ikun il-President il-ġdid tal-Partit Laburista. Dan wara li n-nomina tiegħu kienet l-unika nomina l-kariga ta' President li rċiviet il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Meta l-bieraħ fit-8 ta' filgħaxija għala iż-żmien stipulat bl-Istatut tal-Partit Laburista għan-nomini għall-kariga tal-Amministrazzjoni u l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Il-Perit Mikallef li fl-aħħar snin kien President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti ser ikun qiegħed jissuċċedi f'din il-kariga lill-Avukat Stefan Zrinzu Azzoppardi li min-naħa tiegħu kien ilu President tal-Partit Laburista għal dawn l-aħħar 9 snin. Il-Partit Laburista ser ikollu wkoll segretarju organizzattiv ġdid li ser jieħu post Riyad Soppardi li min-naħa tiegħu kien ilu jokkupa din il-kariga n-numru ta' snin. Is-segretarju organizzattiv il-ġdid tal-Partit Laburista ser ikun il-Perit William Lewis. Wiċċieħor ġdid fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ser ikun Mark Vella Bonnici li ser ikun qed jokkupa l-kariga ta' Segretarju Internazzjonali wara li n-nutar Alex Xibera Strigona ma reġax is-sottometta n-nomina tiegħu għal kariga li ilu jokkupa għal dawn l-aħħar 5 snin. Mark Vella Bonnici kien elett kunsillier fil-lokalità ta' Ħażabbar fl-aħħar elezzjoni lokali li saret fid-9 ta' Marzu li għadda. Is-Sur Lewis Gad kien ikkonfermat bħala Viċi President tal-Partit Laburista fejn ma kienx ikkontestat. Fil-waqt li l-post ta' President tas-sezzjoni kunsilliera tal-Partit Laburista li huwa wkoll membru tal-amministrazzjoni ser ikun qiegħed jintela b'elezzjoni li ser issir għadha fih dan is-sezzjoni kunsilliera tal-Partit Laburista u li għaliha ser ikun qegħdin jikkontestaw is-Sindku ta' Ħalqormi Rożjan Kutajjar u l-kunsillier fil-lokalità ta' Swieqi Mario Fava. Fil-konferenza ġenerali li ser issir fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' April, id-delegati tal-Partit Laburista ser ikunu wkoll mitluba biex jikkonfermaw skont kif jitlob l-istatut lil mexxej tal-Partit Laburista li d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit. L-istess konferenza trid teleġġi wkoll 12 rappreżentant fl-Eżekuttiv Nazzjonali għal dawn il-karigi l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista irċiviet 21 nomina.